Ġimagħtejn oħra mistennija jibdew jitqasmu ċekkijiet ta' rivużjoni tat-taxxa u ċekk addizzjonali ta' 100 euro jew 200 euro jekk int pensjonant jew fuq il-benefiċċji soċjali bħala parti mill-irkupru mill-pandemija. Dan hekk kif bħalissa qed jiġu stampati iċ-ċekkijiet fl-istamperija tal-Gvern. Xahar ilu il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kienu ħabbru investiment fin-nies ta' 70 miljun euro. Mawa News, il-Ministru għall-Finanzi qal li b'kollox se jkunu qed jitqasmu 580,000 ċekk. F'dak li għandu x'jaqsmu ċekkijiet għall-oli tal-ħajja hemmhekk hemm żewġ valuri. Wieħed ta' 100 euro li se jkun qed jingħata lil ħaddiema kif ukoll l-istudenti, filwaqt li t-tieni wieħed tal-valuta ta' 200 euro dak ħajkun qed jingħata ta' kollha li qegħdin fuq xi benefiċċju soċjali jew inkella fuq il-pensjonijiet. Hemmhekk allura nistennew li bejn wieħed u ieħor bħallum 15 jibdew jaslu l-ewwel ċekkijiet fil-letterbox tan-nies. Fid-dawl tal-konflitt li għaddej bejn ir-Russja u l-Ukrajna, il-Ministru Caruana ma eskludix li aktar tard din is-sena ikun qed jitqassam ċekk ieħor. Numru ta' komoditajiet jiġifieri bħaż-żejt, iċ-ċereali, il-qmugħ, il-ġwies. Daw l-affarijiet minħabba li daż-żewġ pajjiżi jesportawhom volum sostanzjali qegħdin jiżdiedu fil-prezz. Jekk hemm il-darba naraw li dawn l-effetti se nkunu qed inħossuhom u jiġu fis-suq tagħna, iva ma neskludix li l-pajjiż għandu biżżejjed riżorsi sabiex jekk tinħass il-ħtieġa nerġgħu nagħtu għajnuna lin-nies. Il-Ministru qal kif il-Gvern għandu riserva ta' 200 miljun euro hekk kif kien imħabbar fl-aħħar budget li permezz tiegħu inaqqas il-pis u l-impatti ekonomiċi tal-konflitt ta' bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Dawn il-200 miljun euro kienu ġew allokati għal kull eventwalità li tista' tolqot lill-pajjiż bħalma kienet il-pandemija tal-COVID-19. Meta konna qed nantiċipaw li ħajkun hemm xi effetti li għadhom ikunu hemm tal-pandemija, sintendi magħhom issir jingħaqdu wkoll dawk tal-gwerra. Għandna dan il-war chest ta' 200 miljun euro li se nkunu qegħdin nużaw sabiex intaffu u nilqgħu kemm jista' jkun għal kull impatt negattiv li jista' jkun ġej minn barra. Bħalissa rridu nkomplu bl-istess forzi li konna qed nagħmlu f'dawn l-aħħar xhur u snin dak li nipproteġu kemm l-ekonomija kif ukoll il-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Caruana temm jgħid li kieku l-Gvern ma intervjenix diġà kieku għal kull 20 euro petrol wieħed irid iħallas 25 euro u għal kull 20 euro diesel wieħed irid iħallas 26 euro.